L-intrapriżi żaru medji u self-employed għandhom ir-rwol ewlieni fl-ekonomija ta' pajjiżna u l-Gvern qed jgħinhom bi skemi u inċentivi finanzjarji. Fil-baġit tas-sena d-dieħla li tressaq fil-Parlament nhar l-Erbgħa, il-Gvern ħabbar li se jkompli jżid l-iskemi li jwasslu għal aktar investiment u aktar ħolqien ta' impjiegi. Dan l-istazzjon ħar reazzjonijiet tad-Direttur Ġenerali tal-GRTU Vince Farrugia li faħħar dawn l-inizjattivi favur in-negozji żaru medji u self-employed. Għas self-employed u għan negozji żgħar huwa budget importanti ħafna. L-Gvern l-ewwel qabel kollox qed jestendi l-iskemi bħal tal-micro invest, pereżempju, li inti minflok il-flus imorru fit-taxxa, iżommhom fil-but u tħaddimhom fin-negozju tiegħek biex tespandi. Dik qed nespandiha, il-budget qed jespandiha ħalli tolqot iktar firxa ta' investimenti u kol tilħoq firxa ta' nies ta' negozji li mhux biss ikunu sa 10 ma darba jkunu sa 30. Rebħa kbira din għas-din tan-negozju żgħar. Vince Farrugia qal li tnaqqis fl-ogħla rata tal-income tax li minn 35% se tinżel għal 25% fuq medda ta' 3 snin u pass ieħor fid-direzzjoni tajba. Il-self-employed kollha jagħmlu jiddikjaraw ruhom profitt mhux paga. Dawk allura tmurilhom kważi kollha fuq il-35 rata tal-income tax. Dik ħadd titbaxxa u oltre minn dawn in-nies huma kollha nies bil-familji, l-biċċa kbira nies bil-familji. Ġifieri qed jieħdu wkoll bħal l-oħrajn kollha l-assistenti tal-income tax u hemm xi wħud minnhom il-self-employed iż-żgħar jarġa' qegħdin fuq il-minimum wage dawn jieħdu assistenzi doppji fejn jaħdlu children's allowance u daw kollha. Skemi oħra self-employed huma dawk immirati għas-sajjieda u għall-bdiewa. Hemm ukoll skemi għas self-employed sajjieda, is-sajjieda din għall-ewwel darba dinha ġdida li ħajnataw stipendju fil-close season. Din importanti ħafna, dawk kienu qabel jgħixu letteralment minn ġewwa. Hemm skema interessanti ħafna għall-bdiewa, il-bdiewa li kienu qed jirtu proprjetà jirtu qbiela qabel kienu kollhom problemi enormi jekk ma kienx ikun hemm wirt, jekk li jkun għażeb u ma jħallix l-itfal. Id-Direttur Ġenerali tal-GRTU qal li jekk il-baġit tas-sena d-dieħla ma jkunx approvat mill-Parlament, il-konsegwenzi huma koroħ fuq il-pajjiż u fuq in-negozji. Il-konsekwenzi huma koroħ ħafna għan Italja, għax inti meta budget ma jgħaddix, rridu naqgħu fuq il-budget tas-sena l-oħra. Li tfisser daw l-iskemi kollha li kollha skadew, micro invest, microcredit, Jeremy, daw kollha jaqgħu. L-żidiet kollha li qed jingħataw f'dal-budget, dawn jaqgħu kollha. Eluf kbar ta' nies, familji u mod partikolari self-employed, ibatu għall-argument politiku li jiena ngħid m'għandux ikun. Dal-budget għandu jiġi approvat. Sa dan it-tant fil-budget ħabbret ukoll l-iskema B-Start li permezz tagħha negozju stabbilit se jingħata tnaqqis mit-taxxa sa massimu ta' 30,000 għall-investiment fil-kapital ta' impriża ġdida approvata mill-Malta Enterprise.